Tmiem il-ġimgħa immarkat minn traġedja oħra fit-toroq Maltin bil-vittma din id-darba jkun żagħżugħ barrani li ttajjar waqt li kien miexi lejn il-mini ta' San Ġiljan. Il-każ seħħ għall-ħabta ta' 2:30 ta' filgħodu bil-vittma jiġi identifikat bħala Danis ta' 25 sena. Stqarrija tal-Pulizija konfermat li l-barrani intlaqat minn vettura Honda tal-Ungris illi kienet qed tinstaq minn raġel ta' 44 sena residenti l-Mosta. Fil-post itsejjaħ tim mediku sabiex jassisti iżda sfortunatament id-Danis kien iċċertifikat mejjed u l-katavru ittieħed lejn l-isptar Mater Dei permezz tal-ħers tal-Pulizija. Sorsi ta' Net News ikkonfermaw li l-katavru mad-daqqa spiċċa f'nofsa triq eżatt fid-daħla tal-mini bil-vittma jidher li miet kaġun tal-ġrieħi serji li sofra f'rasu. Il-Maġistrat tal-Assa Joseph Gatt ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Għal xi ħin it-triq fid-direzzjoni lejn il-Kappara kellha tingħalaq minħabba l-istess inkjesta.